قبلهم على اليد. Merħba sinjuri għal Shooter, il-program fejn ta' kull jum jgħidilkom affett li tafu jew li jista' jkun qed tnalmukom ukoll. U minn hawn nixtieq nirringrazzja lid-diriġenti tal-One illi għax iħalluna anke meta jkun hemm xi bżonn xi tbeżbiża lill-amministrazzjoni preżenti, iħalluna nagħmluha. Sissa, mitlek bela te, by the way. Thank you. Pallerdu dat-te. Ija, għax ma nafx jekk smajtx illi ħajola l-ħalib. U allura qed nipprova nikkumpensa l-oli tal-ħalib bit-T-Bex billi innaqqas fit-ti għax minn T-Bex waħda suppost tagħmel wieħed, ngħid tlieta, erba' fimt. Ma temminnix. Ħanurik. Mela ġejt sal-fgura hawnhekk Sant Rosa l-ħabiba tiegħi tajjeb u ħanipprova nagħmel te lin-nies li ħanamlu imma b'T-Bex waħda u naraw kemm noħorġu. Tlaqna. Ġibtilkom it-te. Għax dak ħanejlek użajt l-istess T-Bex għal da li. Inti wara kemm. Kull tazza pakket. Kull tazza T-Bex waħda. Inti wkoll? Toġbok it-te tiegħi. Għax bejnietna użajt T-Bex waħda l-tlieta. Il-laħwa. Inti ma kemm tuża T-Bex? Wieħed huma tazza. Intom bħala T-Bex kemm titfgħu normali? T-Bex ma' kull te. Ma kull te. Ġifieri tazza T-Bex. U kif taħseb li mort bħala lavrant? Inti? Għaw it-te bomba ħanejdlek. Jekk trid jaħdem magħna anytime. Għax vera ħafif. Għajdni anke l-koċċarin, eh? Imma t-tielet wieħed. Le, ma nagħmel T-Bex ma kull tazza. T-Bex ma kull tazza. Imma naraw xi ħaġa oħra wkoll, it-te. Kif suppost ixorbu? X'inhu l-etikett? Ma l-ek sinjuri mhux aħna nitkellmu, imma l-espert tal-etikett li jiġi is-Sur Raymond Market! Welcome on my set, jiena Raymond Market nagħlem l-etikett. That's my cat. U dik ivett il-mara tiegħi iddoq il-klarinett. Allura fensi ekkapa. X'inhu eżatt? Xiex, ma taf jiġifieri, l-Ingliżi li huma il-kings tat-te meta jkollhom hekk ftit joffru lek bera tgħidulek fensi ekkapa. Interessanti, għalhekk propjament naqadna miegħek, għajdilna kif suppost tixrob it-te. Ħanajdlek kif mhux suppost tixrob it-te għax ħafna minn daw in-nies komuni l-bdaba. Ejwa tgħidilhom x'hekk x'affarijiet daw. Mela ħanibda ngħidilkom l-affarijiet ħżiena li jagħmlu. Di xini di. Ħażin li Żgur ma tiġi tekte, jekk ħaddaw għalhekk ħara. Għax tagħmel ħoss jom kejla. Issibhom mega. Jonfħulu, inċin biex tonpoħlu, Ma konx naf li ħażin, għal ħażin ħafna jom kella. Taqbad il-plattina u t-tella hekk, għal naqra meta jaqalek ma tagħmilx naqrek ukoll. Taf li ġieli għamilta dik ukoll. Allora biex suppost. ċekkja naqra raġek, forsi nbodbot ukoll, Allora kif suppost ma taqbada? Mela, kollox jiddependi minn tal-widna, mis-seba tal-widna. Tal-widna, il-pinky. Il-pinky bl-Ingliż, imma bil-maġni dul tal-widna, għax bleżat. Iwa ma nistax nifhem jien. Nuża lilu sabiex nestrajixxi dak l-asel kollu jkun miġbur. Importa, please. Ma nistax nifhem, tallem l-etikett mbagħad il-majja li tagħmel. Fil-personal, sur Sander. Mela, ħanajdlek kif titaqbad it-tazza mela. Il-pinky importanti ma tkunx ħaġa ġurdek għax jiġi wax u iddaħlu għaw naf li qatt ma rajtu għandkom l-iskomuni. U l-pinky għandu ċertu saħħa. Inti għara naqra kemm tifla. Isni Tony dak li jerfa l-affett subaj iż-żgħir il-children għagat. Terfa dik il-platina ma nmissuwiex u b'moviment dritt, rajtu?
ħat ixrob, jekk jaħraq ma nonfħulux, imma X'tagħmel? nistennewh Jibret. jibret. Issa, jekk accidentalment tittestja u jkun jaħraq, ma tajt xejn, tniżel it-tazza bil-kwiet, tmur fil-ġeb, immaġina milta, ħana mililek eżatt kif tiġi. Ajma ħallu! Ullum kien program ftit stramp, għax kem mux il-ħat, ċorta waħda għamilna program sa' fuq it-te. U biex nala, anzi, taf li huwa dak it-ti illi jżommok saqajk mal-art? Il-Gravy tea. Jek ma nkunu xaw, għada, kortanna s-sigurita.